Applikazzjoni għal persuni li batu mid-dimensja nħolqot minn żewġ żgħażagħ Maltin. Isaac Sant u Franco Cassar Manghi li tnejn għandhom 20 sena ħolqu applikazzjoni għal fuq smartphones bl-isem ta' Recuerdo. Din l-applikazzjoni għandha lan li tgħin lill-pazjent li qed ibati mid-dimensja biex jiftakar iżjed permezz ta' eżerċizzji żgħar fuq il-moħħ tal-pazjent. Dawn l-eżerċizzji jinvolvu mistoqsijiet fuq fatti personali kif ukoll mistoqsijiet fuq għarfien ġenerali. Barra minn hekk din l-applikazzjoni se tkun ukoll qed tgħin lill-persuna li tkun qed tieħu ħsieb lill-pazjent. Il-carer ikollu 360 view tal-patient, ikun qed jara il-progress tiegħu, kemm il-darba qed jirrispondi ħażin, jirrispondi tajjeb, kemm qed idum jirrispondi, kemm idum jaqra l-facts fuq din l-application. Minn din l-applikazzjoni riċerkaturi se jkunu jistgħu jieħdu informazzjoni li biha jkunu jistgħu joffru għajnuna aħjar għall pazjenti dejjem bi protezzjoni għall-informazzjoni personali. Isaac Sant u Franco Cassar Manghi għażlu li joħolqu applikazzjoni relatata mad-dimensja għax iħossu li hemm nuqqas ta' teknoloġija relatata ma' din il-marda. Neliminaw il-gaps li hemm bejn dawn it-tliet persuni. Hemm gap bejn il-pazjent u l-carer li qed jieħsibu qabli forsi ma jkunx jaf bl-imrata qed jinsa jew qed jirkupra. U r-riċerkaturi kollu aktar viżibilità ta' x'qed jiġri madwaru u hekk neliminaw it-tliet gaps li hemm. Għalkemm forsi l-anzjani mhumiex fost l-aktar li jużaw it-teknoloġija, dan il-fatt ma jinkwetax liż-żewġ żgħażagħ. Ta' meta żmien iktar huma l-anzjani li qegħdin jużaw smartphones illum il-ġurnata. U anta li kitu mhumiex, il-mod kif qed jiġi diżenjat dan huwa li anke l-ewwel darba qed jużaw l-smartphone ħabba dal-programm, xorta ħajkun sempliċi. Fil-fatt din l-applikazzjoni hija magħmula b'mod li tfakkar lill-pazjent kif juża. Barra minn hekk l-applikazzjoni fi affarijiet oħra li jkunu għaddejjin mingħajr ma tkun qed tintuża. Pereżempju, qiegħed il-pazjent qiegħed il-bot iktar minn 10 km mid-dar għall-argument jew 5 km u għaddew ħafna sigħat u qatt ma nerġa' mar lura d-dar. Isma' aħna ħanaqbdu nindunaw u ħanibagħtu alert lil min qed joħsiebu. Din l-applikazzjoni nħolqot wara li Isaac Sant u Franco Cassar Manghi iddeċidew li jieħdu sehem fil-kompetizzjoni annwali tal-Microsoft Imagine Cup, kompetizzjoni bit-tema li tajn lill-oħrajn permezz tat-teknoloġija. Għalkemm din l-applikazzjoni hija lesta għadha ma ħarġitx fis-swieq, dan għaliex għadhom għaddejjin b'riċerka neċessarja sabiex titjib din l-applikazzjoni u tinkludi kull ħaġa li hemm bżonn sabiex verament tkun tajnuna. Il-pass li jmissu għalli diġà bdejna fil-fatt, nitkellmu ma' nies involuti fis-settur, ġifieri qed nitkellmu fuq professuri, fuq tobba, nies li jaħdmu ma' pazjenti bħal li jibgħatu minn dik kondizzjoni, biex naraw fejn għadna forsi ħarira lura jew fejn nistgħu nimpruvjawna iktar.